Iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fetaħ il-bibien tiegħu biex in-nies setgħu jagħtu l-awguri tagħhom lil Joseph Muscat, lis-Sinjura Michelle Muscat u l-amministrazzjoni tal-Partit Laburista. Bosta persuni għaddew messaġġ ta' kuraġġ lil mexxej Laburista hekk kif issa pajjiżna dieħel fi żmien impenjattiv ta' kampanja elettorali. Kien hemm min saħansitra f'din l-okkażjoni ġab lit-tarbija tiegħu li jismu Kejdin u twieled 18 jum ilu. Kienu diversi wkoll il-korpi kostitwiti li marru ċ-Ċentru Nazzjonali Laburista biex jgħaddu l-awguri tagħhom u ħadu l-opportunità biex f'okkażjoni informali qabel tibdu uffiċjalment il-kampanja elettorali jiltaqgħu mal-mexxej Laburista, deputati u kandidati Laburisti. Fosthom kien hemm il-General Workers Union bil-preżenza fost l-oħrajn tal-President Viktor Karaki u s-Segretarju Ġenerali Tony Zarp. Il-Union ħaddiema maqogħdin immexxija mis-Segretarju Ġenerali Joseph Vella, l-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u Ristoranti rappreżentata mill-President Tony Zara. L-Assoċjazzjoni ta' min ħaddem immexxija mill-President Joshua Zammit, kif ukoll il-Kamra tal-Inġiniera mmexxija minn Xavier Baldacchino u Tancred Tabone fisem il-Kamra tal-Kummerċ. Iltaqgħu mal-mexxej Laburista wkoll tliet taqdiet li jirrappreżentaw persuni neqsin mid-dawl: is-Soċjetà Maltija tal-Omja, l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Guide-Dogs u l-Assoċjazzjoni tat-Torbol. Il-persuni neqsin mid-dawl tkellmu dwar l-importanza tal-Guide-Dogs għall-indipendenza li għajnuhom f'kull pass ta' ħajjithom. Leone Xiberras ħabbar li fis-16 ta' Jannar se jaslu f'pajjiżna żewġ Guide-Dogs oħra. U stiden lill-mexxej Laburista biex qatt ftit jien juża Guide-Dog ħalli jkun jaf l-esperjenza li tgħaddi minnha persuna nieqsa mid-dawl. Li ma stedina intlaqat b'mod pożittiv ħafna minn Joseph Muscat.